Għattini darba l-Malta Further and Higher Education Authority falliet milli tiżgura posta fuq ir-Reġistru Ewropew ta' Assigurazzjoni ta' Kwalità l-Edukazzjoni Għolja e kif l-applikazzjoni tal-Gvern reġeġiet miċħuda. Dan ġie żvelat minn The Shift News e kif l-applikazzjoni ma għaddietx mill-proċess ta' appell ċoe ma laħqitx l-standards Ewropej mistennija bil-fatt ikun mistur mill-Ministeru għall-Edukazzjoni u mill-Ministru Clifton Grima. Ġie konkluż illi ir-regolatur Malti naqas milli jilħaq il-livelli għolja mistennija biex jikseb din l-akkreditazzjoni. Fost oħrajn ġie notat nuqqas ta' trasparenza, dipendenza eċċessiva fuq il-Gvern u checks and balances inadegwati. Ġie rapportat ukoll illi il-Kumitat esprima tħassib tiegħu illi l-indipendenza tal-Aġenzija hija waħda limitata ħafna minħabba d-dipendenza li għandha fuq il-Gvern. Tant illi ġie notat illi l-membri kollha tal-bord huma imlaħqa jew mażula jew mill-Prim Ministru jew mill-Ministeru għall-Edukazzjoni. U mifhum illi ċertu deċiżjonijiet kontroversjali magħmulin minn din l-Aġenzija tappnu ir-reputazzjoni tagħha internazzjonalment fosthom l-akkreditazzjoni illi tat lill-Università Amerikana f'Malta. Deċiżjoni illi ġiet kritikata b'mod kontinwu.